L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi se tkun qed tinvesti kważi €500,000 sabiex tkompli tejjeb l-opera tagħha fil-qasam ambjentali ta' pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-bini tal-Awtorità stess ġie spjegat kif matul ix-xhur li ġejjin se jkun qed isir eżerċizzju sabiex jiġu riformati prattiċi tal-permessi tal-konformità tal-Awtorità filwaqt li jiġu massimizzati ir-riżorsi tal-istess awtorità. Żgur illi l-poplu Malti ħajkun qed jibbenefika. L-ewwel nett ħadd ibbenefika l-entità il għaliex se tejjeb anka u tista' tara anke mezzi u tesplora affarijiet kif tista' ittejjeb l-aspett regolatorju tagħha. Ovvjament aħna qegħdin hawn ukoll biex nagħtu servizz anke dejjem tajjeb u dejjem aħjar liċ-ċittadin fejn jidħol fil-qasam ambjentali. Il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia sostna li se jkun hemm proċessi ċari u trasparenti għall-awtorizzazzjoni ta' permessi, faċilitajiet u attivitajiet li għandhom impatt fuq l-ambjent. Sostna li b'mod ġenerali se jissaħħaħ l-infurzar ambjentali partikolarment billi l-era jkollha l-funzjonijiet operattivi biex tevita l-impatti negattivi fuq l-ambjent, kif ukoll biex tintegra konsiderazzjonijiet ambjentali f'deċiżjonijiet tal-ippjanar u l-iżvilupp. Kompla jispjega li 3 snin wara r-riforma tal-ippjanar huwa importanti għall-Gvern li jkompli jsaħħaħ lil din l-awtorità. Bażikament qed insaħħu l-regolatur ambjentali l-era biex issa wara d-dimerġa li saret 3 snin ilu u li sar ħafna xogħol inkomplu nibnu din l-awtorità. Ġifieri fejn jidħol compliance u jidħol permitting aħna qed naraw illi għandna pjan ta' fejn qegħdin, fejn se mmorru u kif se naslu. U b'dan il-proġett qed inġibu l-esperti Ewropej magħna u l-Kummissjoni Ewropea biex jgħinuna fl-ekspertiż tagħhom, bl-ekspertiż tagħhom biex naslu fid-direzzjoni, fid-destinazzjoni li għażilna. Il-proġett mistenni jsaħħaħ ukoll il-ħiliet tal-impjegati tal-era, jintroduċi prattiċi moderni li huma effiċjenti u tejjeb l-amministrar tal-informazzjoni u l-ħidma tal-awtorità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.